ukoll, grazzi. Grazzi. Ħammorru niltaqgħu ma' mistieden ieħor li għandna kif għattilkom għandna lil Kane Side li għad magħna sabiex miegħu ħanibdew jew ċoħe ħankomplu fejn ħallejna is-sena li għaddiet għaliex Kane ukoll huwa regolari magħna fil-programm u ħannamlu isu reżumé ta' xi fisser meta ngħidu lob responsabbli mbagħad nifukaw fuq dak li għandu xi jgħidilna Kane illum. Kane li huwa il-manager għall komunikazzjoni Fondazzjoni Lob Responsabbli. Kif aħna Kane? Nsallimlek Angela sena tajba. L-istess nawgura lilek u nirreċiproka. U l-tim kollu speċjalment it-telespettaturi jkun qegħdin isegwuna. Ekku, jiena l-istess nawgura lilek sena mimlija sodisfazzjoni intom jekk inħarsu lura kelkom sena impenjattiva ħafna s-sena li għaddiet bil-kampanja li bdiet isu fl-ewwel kwart tas-sena u bqajtu għaddejjin sal-aħħar tas-sena għaddejjin. Ekku, propjament fadlenna l-aħħar tarġa tista' tgħid sa l-aħħar ta' dan ix-xahar fejn se nkunu issa qegħdin nippreżentaw ir-rapport ta' wara l-kampanja biex naraw l-impatt tal-kampanja per se fuq il-pubbliku hemm barra. Għandek jil tal-feedback anki tal-kampanja kej? Ara, mill-medji soċjali rajna qabża, jiġifieri l-impatt fuq il-dinja online hemm kien. Hemm inti tkun tittara n-numru quddiem għajnejk ġifier kursità tat-tim hemm qiegħda issa naraw dan ir-rapport se jsara. Għalkemm irridu ngħidu li l-fondazzjoni dejjem kienet hemm, jiġifieri l-fondazzjoni kienet preżenti dejjem u naturalment issa illi forsi b'din il-kampanja peress li intom tħaltu f'kull dar f'Malta u Għawdex, forsi dak li jkun sar iżjed konxju tal-ħidma tagħkom. Ekku, l-antana dak kien ġifieri li l-ewwel ħaġa narfu lin-nies hemm barra x'ġifieri gaming, x'ġifieri gambling, x'ġifieri lob responsabbli, kif għandek tkun responsabbli fl-attività tal-lob tal-azzard. Imma mhux biss, ridna wkoll naslu sal-bibien tan-nies u ngħidulhom aħna x'servizzi noffru, x'servizzi ta' support noffru il-1777 il-linja ta' support nazzjonali u kif ukoll il-chatline li persuna jew inkella mhux l-vizzjat biss imma anke l-persuni tal-madwar jistgħu jikkuntattjawna jidħlu fil-website tagħna www.rgf.org.mt u jaċċessaw għall-faċilità taċ-chatline. Din l-informazzjoni ngħatat kollha fil-kampanja u ngħatat bisħieħ nirringrazzja lill-ambaxxaturi kollha fosthom inti wkoll Angela. Kien ta' pjaċira li għal inkun parti minn din il-kampanja. Ekku, u issa ninsabu ħerqanin biex naraw l-impatt, il-feedback tan-nies hemm barra. Mela, għadhom kemm għaddew il-festi u aħna nafu illi l-festi jġibu magħhom anki ftit ħin iżjed liberu, forsi dak li ikun iżjed rilassat, iżjed laxk, kif tħarsu anki lejn dak li ġara fil-festi? U x'kien forsi anki il-telespettaturi tagħna, il-kuntatt tat-telespettaturi tagħna mal-fondazzjoni? Ara, illum il-ġurnata bl-avvanzi fit-teknoloġija ma tistax tgħid li kien hemm żieda fi żmien il-festi jew ma kienx hemm żieda fi żmien il-festi. Illum il-ġurnata b'sempliċi apparat teknoloġiku tista' tilab lob tal-azzard minn fejn trid u fix ħin trid. Allura il-tentazzjonijiet, it-tendenzi jibqgħu hemmhekk sena sħiħa. Importanti kif dejjem ngħid li meta persuna tatwa l-attività tal-lob tal-azzard tatwa taħt kontroll, tatwa b'responsabbiltà, xiġifieri taħt kontroll iżżomm mal-budget finanzjarju u żżomm ukoll mal-ħin li hija tirriserva għal dik l-attività. Kif tibda taqbeż, tibda tillaxka daqsxejn minn dawk il-kontrolli, hemmhekk jista' jagħti il-każ li jibdew il-problemi u l-problemi waslu għal diversi reperkussjonijiet. Ekku. Naturalment waqt il-lob tal-azzard issib faxex ta' nies li jkunu qegħdin għax għandek min forsi jgħidlek jiena kemm nittanta daqsxejn xortija m'għandek oħrajn illi jispiċċaw f'riskju min huma dawn il-persuni. Ekku, ara għandek il-każijiet dejjem varjaw, għandek persuni
li jibdew jilagħbu u jkollhom rebħa tajba, rebħa massiċċa mill-ewwel. U sfortunatament ikomplu jilagħbu għaliex jgħidu u li ħanerġa' nerbaħ, U jiena naħseb dak li jinstiga propju lil persuna la darba tmiss jew ittiem ix-xorti biex ngħidu hekk, tgħidlek issa la qed titħaqli. Ekku, l-aspettazzjonijiet sfortunatament ikunu fażulli u persuna tispiċċa tiġi dara mal-ħajt mill-lat finanzjarju. Barra minn hekk għandek persuni oħrajn li ma jżommux mal-kontrolli, la jkun hemm monitoraġġ tar-rebħ u tat-telf, jiġifieri jibdew jillaxkaw. Nista' ngħid li jibdew jilagħbu taħt kontroll tamma u iva llum nilgħab 10 euro oħra, llum nilgħab 50 euro oħra. U sfortunatament on a daily routine jaqgħu wkoll għal problematiċi. X'jistgħu jkunu s-sinjali anki ta' dawn il-persuni għax inti għandek sinjali fiżiċi illi naturalment persuna tkun għaddejja minnhom speċjalment meta taqa' flop eċċessiv. Ekku, ara, meta speċjalment ikollok long hours ta' iGaming li huwa lob tal-azzard online, hemmhekk ikollok uġigħ ta' ras, Anġela, hemmhekk ikollok għajnejn ħomor, hemmhekk ikollok nuqqas tarqat. Imma mhux biss l-ansjetà żejda għal rebħa li sfortunatament qatt ma tasal jista' wkoll imardek. Mela, jista' jkun ukoll idaħħlek f'rutini mhux sani ta' ikel. Li inti tibda tirrikorri għal ħafna junk food pereżempju, jew saħansitra ma tiekol xejn, tant tkun anzjuż jew anzjuża għal dik ir-rebħa li xi darba tasal li tispiċċa ma tiekolx. Hemmhekk dawk huma kollha sinjali fiżiċi li persuna tibda turi. U ħana qed insemmu l-persuna kejn. Inti għandek il-maħbubin ta' dawn in-nies, għandek il-persuni illi forsi jiddependu anki minn dak il-budget illi jkun qed jaħli fil-lob il-persuna vvizzjata. Ekku, nista' ngħid li barra l-vvizzjat il-persuna tal-madwar huma l-aktar li jbagħtu. Ekku, u il-fondazzjoni tirrikonoxxi dak il-fatt u tipprovdi s-sapport tagħha mhux biss lill-vvizzjat imma anke lill-persuni tal-madwar. L-unika ħaġa li l-fondazzjoni tixtieq tirrimarka li għalxejn persuna tal-madwar iċċempel għas-sapport meta l-vvizzjat ma jirrikonoxxix li l-ewwel ħaġa li hemm problema u t-tieni ħaġa li għandu bżonn is-sapport. Allura importanti nikkomunikaw, importanti li l-vvizzjat jirrikonoxxi li għandu problema, jitkellem ta' madwaru u iva li xliq. Flimkien mal-persuni tal-madwar ifittex is-sapport. Ekku. Naturalment bħalissa qed jarawna ħafna telespettaturi tagħna u nixtieq inħalli fidejk biex tkun tista' tgħaddi anke messaġġ lill-telespettaturi tagħna b'mod partikolari lil minu vvizzjat. Iva, hija realtà li ta' min il-pubbliku hemm barra jixtar sew ikun jaf id-definizzjonijiet ta' din id-dinja virtwali li qegħdin ngħixu fiha wkoll u nżommu l-kontroll. Issa, jekk il-persuna llum għadha pedada tillaxka ma tibqax iżżomm kontroll u tibda tidħol f'problematiċi tittamel kuraġġ magħha nnifisha mhux biss għall-ġid tagħha per se imma kif qed nitkellmu għall persuni tal-madwar. Allura iċ-ċempel ma tiddejjaq xejn, il-konfidenzjalità hija assoluta fuq il-linja ta' sapport tagħna 1777 aġenti mħarġa sena sħiħa jekk kif dejjem ngħid il-persuna tistħi issemma leħena tista' tikkuntattjana permezz taċ-chatline fuq www.rgf.org.mt. U aħna ngħidu illi dawn il-persuni illi jagħmlu l-ewwel pass ikunu diġà qegħdin bdew it-triq tal-fejqan. Ekku, id-dawl fl-aħħar tal-mina qiegħed hemm mhix xi ħaġa faċli nkun giddieb Anġela jekk ngħid il-perkors huwa faċli imma it's worth it mhux biss għall-persuna ma speċjalment għall-maħbubin
tagħha jew tiegħu. Mela qed nitkellmu dwar il-problemi, però jien xtaqt nistaqsi għaliex hu importanti il-kunċett ta' lob responsabbli għax aħna mhux qed ngħidu ma nilabux, però nilabu b'responsabilità. Ekku, il-kunċett huwa validu għaliex ma nistgħux naqtaw lajn u ngħidu li il-gambling, il-lob tal-azzard kollu, l-iGaming, huwa ħażin u nitfgħu din id-dinja virtwali taħdel l-ikra. Allura il-persuna għandha jekk id-delizzju tagħha huwa l-lob tal-azzard għandha tatwa l-attività imma b'responsabilità. Ħalli wara kollox Anġela mhux id-delizzju tal-lob tal-azzard biss, imma f'kull ħaġa li nagħmlu f'ħajjitna. Verament. Għandna nkunu responsabbli, għandna nżommu kontroll u ma naqgħux għall-estremitajiet. U dan jgħod għal kull ħaġa li nagħmlu jista' jkun ix-xogħol, jista' jkun l-ikel, jista' jkun ix-xorb, jista' jkun id-delizzji bħalma hu l-lob tal-azzard. Noqogħdu daqsxejn attenti ħalli ikonna sena tajba Anġela. Ekku, jekk Alla jridu jalla ma jkollniex għalfejn noqogħdu nistiednu lil Kejn fil-programm tagħna jew inkella meta nistidnuh noħorġu b'riżultati li huma pożittivi f'dan il-każ għaliex mhux faċli kif għadt inti, mhux faċli li toħroġ minn ċertu vizzi, imma grazzi anki għalikom u għal għajnuniet illi wieħed isib, żgur se jsibu is-support illi wieħed jekk dejjem ikollu determinazzjoni joħroġ minnha. Xtaqt qabel ma nikkonkludu insemmi xi ħaġa oħra illa għaliex illum hemm modi oħrajn orajt huwa diffiċli li tasal għaliha għax aħna nafu Kejn illi hemm modi oħrajn illi jekk persuna tkun qed tilab tista' b'xi mod tibblokka jew inkella grazzi għalikom li timblukkawha milli tmur biex ma nafx kif se npoġġi l-kliem eżatt imma illum jeżisti. Il-kelma hija formula ta' esklużjoni. Li tiġi eskluża, proset, grazzi. Ekku, persuna tista' tikkuntattjana, tagħmel appuntament magħna u nimlew din il-famuża formula. B'din il-formula persuna ma tkunx tista' tidħol f'lokalitajiet fejn ikun hemm il-lob tal-azzard bħal kazinos, ħwienet tal-lob, swali tat-tombl, eċetera. Imma online xorta jkun jista' Online jistgħu ikellmuna u nofru s-sapport tagħna wkoll. Ukoll, proset. Mela darb'oħra meta jerġa' jkun qiegħed magħna Kejn forsi niftħu ftit aktar anki dwar dan biex finalment anki t-telespettaturi tagħna jekk verament intom għaddejjin minn diffikultà l-ewwel neċċemplu anki il-fondazzjoni illa li hemmhekk se jgħinukom. U fuq kollox hemm modi oħrajn kif il-fondazzjoni tista' tigwidakom biex finalment tibdew it-triq anki għal fejqana xinalija fil-verità meta tfiq u mbagħad tħossok relieved minn din il-problema li jkunu għaddejjin minnha mhux il-vizzjati biss imma anki l-maħbubin tagħhom. Nawguralek is-sena tajba u grazzi dejjem tal-fiduċja li tagħtu anki lill-programm tagħna l-iskata.